il-Gvern mhux se jċedi għal pressjoni li qed jagħmel il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan biex jibqa' għaddej bil-proġett ta' dar tal-anzjani. F'temp ta' xahar il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan għal proġett fuq art li mhix tiegħu għażel lill-kumpanija tal-benefattur tal-Partit Nazzjonista Zaren Vassallo biex jagħmel dar tal-anzjani. Bis-saħħa ta' dan fuq medda ta' 25 sena Zaren Vassallo jista' jieħu mal-100 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali José Herrera fakkar li l-proċedura li mexa biha l-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan hija ħażina u għalhekk trid tiġi revokata. Huwa semma uħud minn dawn in-nuqqasijiet u għalhekk appella lil kunsill lokali sabiex jimxi mal-liġi għaliex jekk le il-Gvern huwa kommess li jieħu aktar azzjonijiet drastiċi. Għadna nsostnu u hekku l-proċedura odoperata mill-Kunsill ta' San Ġiljan kienet waħda żbaljata. U allura id-deċiżjoni li ttieħdet fejn allura ddikjarat dak il-proċess bħala proċess null tieqa. Tieni nett naturalment ħassejt illi minħabba ċirkostanzi kelli nirreferixxi din il-kwistjoni lill-Bord tal-Governanza. Naturalment il-Bord tal-Governanza issa jrid jagħtini rapport fi żmien qasir. Però l-idea tiegħi mhix li ndixxiplina xi ħadd jew ħaġa oħra li nafferma dak li għandu jkun. One News huwa informati li din il-ġimgħa is-Segretarju Parlamentari kiteb lil Bord ta' Governanza sabiex jevalwa u jirrakkomanda skont il-poteri mogħtija lilu bil-liġi il-proċess kollu li bih mexa il-Kunsill Lokali. Inkluż x'wassal lil perit tal-Kunsill biex għal kontrarju ta' kif mexxa ma' kumpaniji oħra lil kumpanija ta' Zaren Vassallo kważi ta' il-punti massimi. Dan l-istazzjon huwa informat ukoll li l-proċeduri mistennija jibdew fil-jiem illi ġejjin u matulhom jistgħu jissejħu diversi xhieda sabiex jagħtu l-verżjoni tagħhom. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Birkirkara ħabbar l-aħħar dettalji ta' werja li se ssir fil-15 ta' Settembru fil-istazzjon tal-Ferrovija ta' Birkirkara. Din il-werja se taħbat mal-130 anniversarju mill-vapur tal-art. Dan il-vapur tal-art kien l-uniku mezz ta' trasport għal 48 sena sħaħ. Il-vapur tal-art kien jitlaq minn Birkirkara u jgħaddi minn diversi partijiet ta' Malta. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera saħaq dwar l-importanza li nħarsu l-istorja ta' Malta u dak li jifforma parti mill-identità ta' pajjiżna.